Fil-Mosta Teknopark iċ-ċentru ta' vaċċinazzjoni intlaqa parteċipazzjoni kbira hekk kif bosta nħewla li dan iċ-ċentru biex jitlaqmu mingħajr appuntament. Dan permezz ta' klinika li bdiet iddur diversi lokalitajiet u li tnejn kienet stazzjonata fil-Mosta Teknopark. Filwaqt li ċ-ċentru kellu jagħmel biss nofsinhar miftuħ, dan kellu jinżamm miftuħ għal ħin itwal minħabba l-konkurrenza kbira li kien hemm. One News tkellem mal-konsulent u kirurgu Joseph De Bono li stqar kif l-ewwel jum ta' din il-klinika li tiċċaqlaq minn post tal-ieħor huwa inkoraġġanti ħafna. Hija inkoraġġanti li kull min jista' jiġi għall-vaċċina tiġi, sinjal tajjeb, sinjal li qed naċċettaw li l-vaċċin jaħdem. Huwa spjega kif għalkemm in-nies qed jitlaqmu bla appuntament huma qed jingħataw l-attenzjoni kollha fil-waqt li qed jittieħdu l-miżuri kollha li hemm bżonn brabta mal-proċess tat-tilqim. Li qed jiġri bażikament huwa n-nies qed jiġu reġistrati, nkunu ċerti li qed jgħixu u jaħdmu Malta, biex nkunu ċerti li huma titolati għal vaċċin biex ġas ġew għall-holiday. U bażikament għandna proċess fejn jiġu reġistrati, tingħata l-vaċċin bil-safety measures li hemm bżonn kollha u nosservawhom ferja tapposta biex jekk ikollhom xi reazzjoni wara l-vaċċin ikollna min jieħu ħsiebhom ukoll. Din il-klinika nhar l-erba' ser tkun qiegħda fiż-Żejtun fejn jidher li l-Knisja saħansitra ser tkun qed isservi bħala post fejn dawk li jmorru biex jitlaqmu jkunu jistgħu jistennew għalkemm mill-qilla tax-xemx. Apparti l-klinika li se ddur diversi postijiet f'Malta, wieħed jista' jmur jitlaqqam l-Università bejn it-Tnejn u s-Sibt u f'Għawdex wieħed jista' jmur fiċ-ċentru ta' vaċċinazzjoni fl-Awrora mit-tnejn sal-ġimgħa. B'reazzjoni għal din il-konkurrenza qawwija ta' nies li marru jitlaqmu bla appuntament fl-ewwel ġurnata li dan kien possibbli, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fuq Twitter ħabbar li 85% tal-adulti f'pajjiżna tlaqmu minn tal-inqas bl-ewwel doża tal-vaċċin. Dan fil-waqt li 81% tal-adulti tlaqmu kompletament.